Għalkemm il-Ministru Dolores Cristina tat l-impressjoni li l-problemi fil-kors tal-għalliema huma solvuti kollha, studenti li tkellmu ma' News u li applikaw għall-kors tal-PGCE ikkonfermaw li għadhom ma jafux se jiġri minnhom minkejja l-sena akkademika f'università bdiet. Il-kors tal-PGCE isir minn studenti li jkunu gradwaw f'suġġett partikolari u li jkunu jridu jsiru għalliema f'dan l-istess suġġett. Tkellmu ma' News żewġ studenti li applikaw għal dan il-kors. L-għada l-għodu tlajt l-Università biex niċċekkja ġara dwar il-kors tal-PGCE li applikajt għalih. Jiena ħadt sena f'Sadilif biex nkun nista' nagħmel dan il-kors u dal-għodu qaluli li l-kors mhux ħajibda issa għax għadhom għasamlu l-selection tal-istudenti. Issa għadni ma ħadt l-ebda risposta, għadna pending u ma narraħix sew li tal-biedok aċċettawhom kollha u tal-PGCE għadna ma nafux se jiġri. Għaliex nemmen li qed kollha qegħdin nimmiraw l-istess ħaġa li teaching wara kollox. Min-naħa l-oħra li studenti li applikaw għall-kors tal-għalliema il-bied għaddew minn żmien ta' inċertezza meta ġew marfa jumejn ilu biss li jistgħu jibdew il-kors. Għadni ma rċevejtx bil-posta ġifieri, imma suppost aċċettati issa. Kif ħassejtek il-fatt li pereżempju l-ġimgħa l-oħra kien fadal ftit jiem kont hekk ma tafx hekk tkunx ħadd ikun. Konna ċċettati vera, konna ċċettati, imma u meta ma tkunx taf se jiġri vera tiddejja.